Meta mqabbel mal-istess perjodu fl-2018, fl-ewwel kwart ta' din is-sena pajjiżna ra żieda ta' 8.4% fl-inċidenti tat traffiku għal total ta' 3656. Dan joħroġ minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li jinnota wkoll kif l-akbar ammont ta' inċidenti kien reġistrat fid-distrett li jiffurmaw parti minnu ta' Sliema u San Ġiljan. F'dawn l-inħawi seħħew 1375 inċident ta' traffiku jew 37.6% tat-totali. Minkejja dan, fortunatament l-ammont ta' persuni li sofrew xi ġrieħi f'dawn l-inċidenti naqas bi 3% għal total ta' 360 vittma. Fl-ewwel kwart ta' din is-sena kien hemm 30 sewwieq, 6 passiġġieri u 23 vettura oħra li kienu fit-triq u li sofrew ġrieħi gravi waqt li sewwieq wieħed tilef ħajtu. Fl-ewwel kwart tas-sena li għaddiet kienu mietu 3 persuni kawża ta' inċidenti tat traffiku. Meta wieħed iħares lejn il-vetturi involuti, il-maġġoranza assoluta kienu dawk tal-passiġġieri bi 63.1% waqt li kien hemm 21.7% tal-inċidenti li involvew muturi u 9.4% li jintużaw għal ġar tal-merkanzija. Skont l-istatistika l-arju mal-inċidenti u għal-ġimgħa b'600 każ reġistrat waqt li l-akbar ammont ta' persuni li sofrew xi ġrieħi kien nhar ta' tlieta u nhar ta' ħadd bl-arħinijiet ikunu bejn id-9 u nofsinhar. L-ogħla frekwenza ta' inċidenti kienet reġistrata f'Birkirkara bi 320 każ, segwita minn Ħalqormi u l-Mosta b'210 u 176 każ rispettivament.